60% tax-xogħlijiet fuq il-Multimodal Hub fiż-żona magħrufa bħala tax-ħajma fil-limiti tax-Xewkija Għawdex jinsabu lesti. Dan il-proġett se jikkonsisti f'faċilità mifruxa fuq medda ta' 24,000 metru kwadru ta' art b'nofs dan l-ispazju dedikat għal parkeġġ. Lan ta' dan il-proġett huwa li żona li kienet mimlija skar ta' kostruzzjoni tiġi riġenerata u tinbidel fi spazju għal parkeġġ ta' 300 vettura. Wara li tlestew il-maġġoranza tax-xogħlijiet marbuta ma' tħammil, bedgħu tlestew wkoll ix-xogħol fuq il-piles, il-pile caps u saru wkoll il-ground beams li fuqhom se tinbena l-faċilità ta' parkeġġ b'concrete grass pavers. Il-parkeġġ minn barra spazji li se jkunu dedikati għal vetturi elettriċi u pedelecs se jkollu wkoll terminal li minnu se joperaw 6 karozzi tal-linja elettriċi biex joffru servizz ta' park and ride. Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri fakkar li minn barra l-parkeġġ dan il-proġett se jipprovdi wkoll faċilità ta' rikreazzjoni u jaħseb ukoll fl-immaniġġjar tal-ilma. Huwa proġett li ser jkun ta' benefiċċju għall-Għawdex, proġett li ser jaħseb għal qalba wkoll fil-modalità ta' kif wieħed propju imur minn post tal-ieħor, però aktar minn hekk ukoll ser ikun proġett li apparti il-funzjoni prinċipali tiegħu ta' park and ride ser ikollu żoni kbar rekreattivi u aktar minn hekk ukoll anzi ħażna kbira l-ilma ta' madwar 135,000 metru kubbu. Għaldaqstant aħna qegħdin nħarsu l-qudiem sabiex propju din is-sena stess dan il-proġett ikun komplut. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet innota kif b'dawn il-fondi qed ikompli jsir investiment fi proġetti li mhux biss jgħinu lil pajjiż jilħaq il-miri ambjentali imma jtejbu wkoll il-kwalità tal-ħajja tan-nies. 4.7 miljun euro qegħdin jintefqu minn fondi Ewropej jiġu investiti biex ikonna areas li permezz tagħhom ikun hawn park and ride, ikun hawn l-użu ta' vetturi elettriċi u użu ta' karozzi tal-linja elettriċi, ikun hawn fejn jiċċarġaw kif ukoll ġibjun illi se jara li jaqdi l-bżonnijiet ta' kulħadd. Kif ukoll area rikreattiva x'il-proġetti li qegħdin nagħmlu jolqtu mhux biss aspett wieħed tas-soċjetà tagħna ma jolqtu diversi aspetti, ir-rekreazzjoni, il-bżonn li nivvjaġġaw mod effiċjenti u minn hawnhekk imbagħad ovvjament il-park and ride se jwassal biex it-traffiku li jkun hawn lejn Għawdex kif ukoll bil-qsim bil-vapur bejn Malta u Għawdex ikun iktar faċli jkun iktar komdu għal kulħadd. Dawn l-elementi kollha se jagħmlu dan il-proġett wieħed minn tal-ewwel tax-xorta tiegħu li se jagħti bidu għal aktar proġetti ħodor li hemm ippjanati b'fondi Ewropej lill-Gvern alloka għall-Gżira Awċija.